Fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD ġiet ippreżentata l-Istrateġija Nazzjonali kontra l-Faqar u l-Esklużjoni Soċjali sal-2035. F'din il-laqgħa kienu preżenti wkoll il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul. Hawnhekk l-imsieħba soċjali faħru il-proċess ta' konsultazzjoni flimkien ma' xogħol ibbażat fuq riċerka u l-użu tal-Strategic Foresight waqt li jittieħdu s-suġġerimenti tagħhom għal konsiderazzjoni għal verżjoni finali li mistennija tiġi adottata kmien is-sena d-dieħla. L-Istrateġija kontra l-Faqar u l-Esklużjoni Soċjali għandha lan li tiġġieled il-faqar permezz ta' strateġiji u pjani ta' azzjoni fit-tul imsejsin għal aktar taħriġ u edukazzjoni. Fil-kummenti tiegħu il-Ministru Falzon tenna li dan kien eżerċizzju ieħor importanti biex il-Gvern ikompli jisma' mingħand kulħadd. Imma wkoll kemm naħdmu flimkien barra mill-amministrazzjoni, flimkien ma' social partners oħrajn bħal huma l-MCSD. Ban wieħed illi dejjem naħdmu biex intejbu s-soċjetà tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Ellul qal li din il-konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali se tassigura li l-istrateġija tkun aktar komprensiva billi tidentifika u tindirizza l-ħtiġijiet taċ-ċittadini kollha. Strateġija li titkellem dwar it-tnaqqis tal-faqar u l-inklużjoni soċjali li torqod firxa wiesa tas-soċjetà tagħna minn min iħaddem mill-ħaddiema, mill-familji, mit-tfal tagħna u għalhekk huwa importanti li iva bħala gvern nibqgħu nsaħħu id-dialogu soċjali għax b'mod konkret ħadgawdi s-soċjetà u jkollna kwalità ta' ħajja aħjar. Iċ-Chairperson tal-MCSD l-Perit David Xwiereb faħħar l-ambizzjoni tal-istrateġija u stqal l-indirizzar tal-faqar u l-promozzjoni tal-inklużjoni soċjali jeħtieġu sforz kollettiv minn kulħadd.